Bħalissa għaddej l-att tal-voti fl-elezzjoni għal-kap tal-Partit Nazzjonalista. L-elezzjoni għal-kap nazzjonalista kienet ikkontestata bejn Adrian Delija u Bernard Grech. Il-votazzjoni għalqet fl-4 ta' wara nofsinhar wara li iżjed minn ġimgħa ilu propju fetħet. Barra d-dar ċentrali hemm il-kollega tagħna Samuel Lucas. Samuel, insellimlek għaddinek jogħġbok l-aħħar żviluppi. Nsellem lek Anton u nsellem lit-telespettaturi kollha ta' One News. Ninsabu quddiem id-dar ċentrali fejn minn ħin għal ieħor ovvjament qed nistennew l-eżitu tal-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Nfakkar anke lit-telespettaturi tagħna l-kuntest ta' dan kollu kien f'Lulju ta' dan is-sajf fejn wara rapport li Adrian Delija kien f'kuntatt ma' Jorgen Fenek, l-allegat mandant wara qtil ta' Defni Garwana Galizja, ir-rebelli, deputati rebelli kienu hemmhekk skattaw proċessa biex jisfiduċjawh fejn propjament anke sfiduċjawh mit-tliet organi prinċipali tal-Partit, il-Kunsill Ġenerali, il-Grupp Parlamentari u anke l-Eżekuttiv. Wara diversi voti ta' sfiduċja fil-konfront ta' Delija fosthom anke kif edna fl-Eżekuttiv, il-votazzjoni anke skattat u bdiet anke bejn Adrian Delija u Bernard Grech. Votazzjoni li bdiet anke aktar minn ġimgħa ilu propju fil-25 ta' Settembru fit-18 il-post ta' votazzjoni madwar Malta u Għawdex. Fis-qarrija li daħlet propju ftit tal-ħin ilu, Anton ġie spjegat kif ivvutaw 85% tat-tesserati eliġibbli. Nfakru kif kien hemm ftit iktar minn 21,500 tesserat li kienu eliġibbli għal votazzjoni f'din l-elezzjoni. Propju tajjeb ninnotaw ukoll li dan meta jitqabbel anke mal-elezzjoni tal-kap tal-2017 hawnhekk kellna turnout ta' 10% inqas minn dakinhar, minn dak is-sajf tal-2017. Ġifieri dan meta anke nibdluh f'ċifri jfisser li din is-sena f'din l-elezzjoni tal-lum votaw madwar 3220 tesserat inqas mis-sajf tal-2017. Tajjeb anke ninnotaw l turnout kien fi swieq turnout ta' 89% u l-inqas turnout kien anke fiż-Żejtun u ħallu qab turnout ta' 82%. Tajjeb nfakru wkoll li bħalissa fis-sala tal-att tal-voti għaddej proċess ta' rikonċiljazzjoni fejn bħalissa l-voti qed jinħarġu minn 40 kaxxa ta' votazzjoni qed jitpoġġew fuq il-mejda 50 propju fuq 8 imwejjed fejn hemmhekk issa fi ftit tal-ħin ieħor anke informati daqt jibda l-proċess tas-sorting fejn dawn jibdew jitpoġġew fil-garżelli u hemmhekk ikollna aktar indikazzjoni ċara ta' fejn jistgħu imorru l-voti jekk hux Adrian Delija, Bernard Grech jew inkella voti dubjużi. Kif qed taraw anke wara aħna proprju qegħdin quddiem id-dar ċentrali hawn anke atmosfera bdew jinġemmgħu aktar nies aktar partitari miż-żewġ fazzjonijiet anke u preżenza nistgħu ngħidu qawwija ta' pulizija f'każ li jiskatta xi ġlied anke sabiex dawn il-pulizija jżommu is-sitwazzjoni kalma. Hawn ukoll anke l-barrikati quddiem id-dar ċentrali kif nistgħu taraw anke warajja ovvjament il-kalma hija wkoll biex ngħidu tieħu preċedenza f'dawn is-sitwazzjonijiet għaliex huwa sigriet magħruf li ovvjament l-odju bejn il-ġiex fazzjonijiet huwa kbir. Aħna ħankunu qed inżommukom iktar aġġornati mal-li ħin anke permezz tas-sit tagħna one.com.mt fejn hemmhekk hemm storja biex ngħidu hekk taġġorna il-ħin kollu. Ġifieri nistiednu anke lill-telespettaturi tagħna sabiex isegwu il-portal tagħna one.com.mt sabiex jibqgħu aġġornati bl-aħħar dettalji ma' din l-elezzjoni. Jiena Anton ngħaddi linja lura fl-istudju għalissa.